Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Ambjent, Jason Azzopardi, huwa l-istess bniedem li kien politikament responsabbli meta l-Gvern Nazzjonalista għadda art f'Bulebel lil Malta Industrial Parks, dan biex tintuża għal żvilupp ta' fabbriki. Jirriżulta li trasferiment kien sar b'effett mill-ewwel ta' Diċembru tal-2009 permezz ta' avviż legali li kien ippubblikat mal-istqarrija tal-Partit Laburista. Il-Partit Laburista qal li dan il-fatt jikkonferma għal darb'oħra in-nuqqas ta' kredibilità tal-Partit Nazzjonalista u tal-kellimat tiegħu dwar kwestjonijiet ambjentali. Bil-kellim għall-ambjent Jason Azzopardi ma jistax ikun kredibbli meta joħroġ jikkundanna lil Malta Industrial Parks għax kienet qed tisħarreġ il-possibilità li tuża din l-art meta kien hu stess li għaddiela biex tuża għal fabbriki. Fuq kollox qal il-Partit Laburista dan juri kemm il-mod ġdid ta' Adrian Delija mod ġdid xejn, għax meta ġie biex jaħtar kellim għall-ambjent għażel deputat li vota favur l-ikbar estensjoni fiż-żoni tal-iżvilupp u deputat li ma' ismu għandu marbuta każi skandalużi ta' kif intużat art pubblika. Da skemijat fuq l-ipokrezija ta' Azzopardi, dan il-każ jesponi wkoll in-nuqqas ta' ġudizzju politiku ta' Adrian Delija, qal il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista fakkar kif il-gvern qed jaġixxi differenti. Dan għaliex anke jekk għandu art li skont il-pjan lokali tista' tintuża għal skop ta' fabbriki, xorta waħda qed jikkonsulta u qed jaħdem biex isib siti alternattivi.